Il-lejla l-10 sija il-taqwa. Attività unika u sinonima ma' żmien il-ġimgħa kbira f'Għawdex hija dik tal-imsalla fit-triqatna fejn numru ta' personaġġi jirrakkuntaw il-ġraja tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu Kristu tul it-toroq tar-Raba ta' Għawdex. Kull ma jmur dan id-dram dejjem qed jikber u jiġbed aktar nisleħ b'din is-sena hija waħda importanti għal dan l-avveniment hekk kif qed jiċċelebra il-25 sena minn meta beda jsir. Tkellimna ma' Jamie Camilleri mill-laqda dilettanti ġimgħa kbira f'Għawdex li spjega magħna ir-rotta għal din is-sena. Din is-sena se żidna żewġ stages oħra ġodda, ġifieri fuq 15-il stage madwar it-toroq tar-Raba ta' Għawdex kollha. Titlaq minn fejn l-Oratorju Don Bosco, Pjazza Sant Vistin u ddur fit-toroq tar-Rabat tinżel triq ir-Repubblika, it-triq il-prinċipali tar-Rabat tibqa' tiela għal triq it-tala triq is-sur. Triq it-tala tal-Belt l-Antika. Fejn hemmhekk imbagħad ikollok il-qofol tal-dram fejn ikun hemm il-Kalvarju u t-Tisliba. Id-dram tal-passjoni fit-toroq tar-Raba ta' Għawdex se jsir is-Sibt 12 ta' April mis-7:30 ta' filgħaxija l quddiem. Sa dan it-tant fil-Kunvent ta' Sant Wistin l-Aqda Awċija qed ittela wkoll il-wirja ħtija tiegħi li għandha għaddejja sa ħadd il-Għid.